Il-budget tas-sena d-dieħla se jalloka l-akbar investiment tas-sigurtà tal-Maltin u l-Awċin. Hekk stqarra il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Byron Camilleri li nnota kif dan iż-żmien fejn id-dinja kollha qed taffaċċja l-pandemija, il-Gvern mhux biss ressaq l-ikbar u l-aktar budget soċjali fl-istorja, iżda ser ikun qed jinvesti bi sħiħ fis-sigurtà tal-Maltin u l-Awċin. Dan hekk kif l-erba' entitajiet ewlenin marbuta mal-forzi tal-ordni għas-sena d-dieħla għandhom investiment kapitali li jlaħħaq 30 miljun euro. L-investiment li qed nagħmlu llum fis-sigurtà ta' pajjiżna huwa 6 darbiet aktar minn dak li ppreżentat l-aħħar amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. U allura qegħdin naraw il-protezzjoni ċivili, il-Pulizija, il-Forzi Armati ta' Malta, il-Faċilità Korrettiva ta' Kurdin, flimkien mal-entitajiet l-oħra taħt il-Ministeru tal-Intern qegħdin inkomplu ninvestu fihom għaliex fl-aħħar mill-aħħar dan ser jirrifletti fis-sigurtà tal-Maltin u l-Awċin. Il-Ministru Camilleri nnota kif dan il-Gvern qed jinvesti 6 darbiet aktar f'dan il-qasam minn dak investit fl-aħħar sena ta' amministrazzjoni preċedenti. Għas-sena d-dieħla l-Protezzjoni Ċivili għandha allokazzjoni ta' kważi 8 miljun euro. Għas-sena d-dieħla l-Forzi Armati ta' Malta għandhom allokazzjoni ta' 13 miljun u nofs euro, ammont li jisboq bil-kbir l-ammont ta' miljun u nofs euro li kien ikun allokat qabel l-2012. Il-Faċilità Korrettiva ta' Kurdin ukoll ser tibbenefika minn investiment ta' somma rekord ta' 3 miljuni u 200 elf euro. Dan ukoll b'kontrast mal-ammont ta' 310,000 euro li kienu jkunu investiti qabel l-2012. Il-Korp tal-Pulizija wkoll rażieda sostanzjali fl-investiment e kif għas-sena d-dieħla għandu kważi 5 miljun euro allokati. Is-Segretarju Parlamentari għaċ-Ċittadinanza u l-Komunitajiet Elix Muscat stqar li dan kien gvern bil-għaqal li ħoloq programmi bħal dak tal-IIP li kien strumentali f'dan il-mument fejn pajjiżna mal-kumplament tad-dinja qed jaffaċċja l-pandemija. Biex wasalna fejn din illum kien jeħtieġ pjan li fost oħrajn aħna varajna matul is-snin numru ta' programmi illi ġġeneraw ħafna ġid. Fosthom il-programm ta' ċittadinanza b'investiment l-IIP illi kif jaf kulħadd illum il-ġurnata wasal fit-tmiem tiegħu ser nvaraw dalwaqt l-inizjattiva l-ġdida. Il-flus, l-investiment kollu li ġġenerat minn dan il-programm twarrab għal meta ikun hemm il-bżonn. Spjega kif dan il-programm ġamp lejn pajjiżna il fuq minn 1500 miljun euro. Stqar li triq il-qoddim fija l-isfidi tagħha, iżda fl-istess waqt dan huwa gvern li jilqaħħom għaliex jifhem li jrid ikun hu li jieħu ħsieb il-ħaddiem u jkompli joħloq ix-xogħol